Wieħed minn kull 4 persuni li daħlu l-isptar Monte Carmeli bejn Ottubru tal-2018 u Marzu tal-2019 għamlu dan kawża ta' dipendenza fuq id-droga jew l-alkohol. Wera dan stħarriġ mill-Ġurnal Mediku Malti hekk kif spjega li madwar 300 persuna daħlu l-isptar Monte Carmeli fil-perjodu msemmi. Fil-fatt 23.3% tal-pazjenti kollha kellhom xi tip ta' dipendenza fuq drogi u alkohol. Dan l-istudju wera wkoll li l-inċidenza li l-irġiel jiddaħlu fl-istess sptar hija darbtejn aktar minn dik tan-nisa. Dan fil-waqt li 68.3% tal-pazjenti daħlu fl-isptar b'mod volontarju. Iċ-Chairperson kliniku tal-Isptar Monte Carmeli, Dr. Anton Grek, spjega kif dawk li jiddaħlu f'Monte Carmeli u li fost oħrajn jabbużaw minn drogi jinqasmu f'kategoriji. Dawk li jiġu minħabba użu ta' sustanzi jew alkohol jew drogi jaqqasmu ġeneralment fi 3 kategoriji. Għandek min għandu problemi psikjatriċi bħal skizofrenja jew depression jew bipolar u jużaw kol sustanzi. Issa dawn is-sustanzi jistgħu jkunu jew ġabu l-kundizzjoni huma jew għamlu waqar. Dr. Grek sostna wkoll kif dan iż-żmien partikolari ta' festi huwa sinonimu ma' żieda ta' pazjenti li jirrikorru għas-servizzi tal-Isptar Monte Carmeli. Fi żmien il-festi ġeneralment sfortunatament is-sustanzi jintużaw iktar, allura jkollok iktar nies li għaddejjin minn din il-problema. Barra li nies li jkunu qegħdin jippruvaw jagħmlu xi ħaġa qegħdin programm jew l-isptar jew hekk, ikollhom iktar tentazzjoni biex ngħidlek milli jieqfu jieħdu l-kura u joħorġu biex jużaw is-sustanzi. Dr. Grek kappella sabiex f'dan iż-żmien ta' festi fejn it-tentazzjoni ta' abbuż tkun ikbar, wieħed iżomm id-dixxiplina sabiex jevita li jispiċċa vittma ta' dipendenza ta' droga u l-alkohol.